Dan huwa Gary, student tal-inġinerija fl-MCAST u Black Belt fl-arti marzjali tal-karat. Jekk ma tkunx tafu tassumi li ħajjed dan iż-żagħżugħ sa issa kienet waħda ħarir. Madankollu l-esperjenza tiegħu f'din id-dinja mhux minn dejjem kienet wartu żgħar. Dan hekk kif ta' età żgħira Gary skopra li kellu l-kundizzjoni tad-diżleksja. Kundizzjoni li minkejja ma taffettwax l-intelligenza tal-individwu tolqot l-interpretazzjoni tal-kliem, ittri, numri u simboli. Gary spjega kif is-sintomi ta' din il-kundizzjoni affettwawlu l-esperjenza skolastika tiegħu sa minn xkunitu. House u horse bħala forma kważi jisa l-istess. Meta tkun qed taqra peress li ħana picture memory, tara pereżempju jisa l-oħra u taqra il-kelma l-oħra. Għandek in-numri wkoll, in-numri jinsib attikata fihom, kemm tables biex tiftakar kif ukoll biex naqra in-numri, pereżempju dak li huma simili ta' xulxin tinsab diffiċli biex inti taqrahom. Ommu Isabel spjegat li ma kienx faċli fuqha wkoll li sfortunatament kellha tara li l-bina jiġġieled ma' din il-kundizzjoni filwaqt li taf li ma hemmx kura li tfejqu għal kollox. Li jkollok it-tfal li jmorrulek l-iskola u jiffaċċjaw dawk id-diffikultajiet ta' kuljum mhix faċli, isek għandek persuna tbati tibża mill-loli u għattobdik u tmur dejjem f'gallerija tixxabbat. Tista' timmaġina xi jħossu daw it-tfal. Madankollu llum Gary daqt jiggradwa bħala inġinier. Jien ħassejt l-iktar ħaġa li għenitni hija l-sports dejjem żammitni rilassat, il-pressure li jkollok fuqek tal-iskola u hekk toħroġha. Illum fil-jum dinija l-kundizzjoni tad-disleksja, Gary xtaq li jwassal messaġġ sabiex jgħin u jimmotiva lil daw kollha li minkejja li għandhom din il-kundizzjoni xorta ma jaqtawx qalbhom u jibqgħu jippersistu. Tisma' ħafna affarijiet, kemm affarijiet li ħajżommok lura, però titteqpa' tħares li xi qed timmira, teqpa' sejjer għaliha u ma tħalli xejn wafqek.